Tħabbret il-mewt tal-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarp u miet il-ħadd wara nofsinhar fl-età ta' 68 sena u l-aħbar ħarġet minn ibnu Elton li fuq Facebook kiteb li qatt ma basar li kien se jikteb dan il-messaġġ u li m'għandux kliem f'dan il-mument. Tony Zarp jibqa' magħruf għas-sem tiegħu fi trade unionizmu Malti hekk kif kien segretarju ġenerali tal-General Workers Union għal 17-il sena bil-1998 u l-2015 u għall-aħħar sentejn bħala segretarju tal-Għaqda Pensjonanti tal-istess union. Fl-aħħar xhur saħħet Zarp bdiet sejra lura għalkemm baqa' sal-aħħar jipparteċipa fix-xena politika b'kummenti partiġjani fuq Facebook iżda wkoll b'intervent imqanqal matul attività politika li l-General Workers Union organizzata l-Labor matul l-aħħar kampanja elettorali. Fost dawk li reaġixxew għal mewt ta' Tony Zarp kien hemm il-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Partit Bernard Grech li waslu l-kondoljanzi tagħhom lill-familja tiegħu. Messaġġi ta' kondoljanzi waslu wkoll minn diversi politiċi miż-żewġ naħat, fosthom il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista x-xogħol Ivan Castillo.